il-Knisja tfakkar lill-Madonna tal-Loreto. Nilqakom għal din il-Quddiesa u Rużarju immexxija mill-Arċisqof Charles Xikluna. Fl-Evanġelju tal-lum Ġesu jfaħħar il-kobor u l-umiltà ta' Ġwann il-Battista. Mulej, għatini l-grazzja li nkun umli u li nfittex dejjem il-glorja tiegħek. L-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Illum l-10 ta' Diċembru il-Knisja tfakkar lil Madonna taħt it-titlu ta' Loreto. F'Loreto fl-Italja hemm santwarju antik ħafna, antik madwar 600 sena. U f'dan is-santwarju din il-Knisja kbira hemm dar ċkejkna ta' briks tal-fuħħar li tradizzjoni tgħid li kienet parti mid-dar ta' Nażaret. Hemm it-tradizzjoni wkoll li l-anġli kaxkru dawn il-briks u bekk imbniet mill-ġdid din id-dar ċkejkna. Dokumenti antiki jgħidu li kienet il-familja Anġeli li ġabet dawn il-ġebel minn Nażaret u għalhekk minn kull jum anġeli ġew l-anġli tas-sema. Barra minn hekk din l-istorja kif qed taraw anke fl-immaġini tat-titlu sabiħ tal-lum hemm il-Madonna hemm l-anġli iġorru dar. Minħabba din it-tradizzjoni il-Papa Benedittu 15 kien iddikjara l-Madonna tal-Loreto patruna tal-pilots, ta' dak kollu li jtir, ovvjament mhux iġebla li wadbuha, imma tal-ajruplani. U jiena nixtieq nitlob ħafna għal dawk kollha li l-ħobbs tagħhom ta' kuljum jiddependi mill-avjazzjoni, jiddependi mill-kumpaniji tal-ajru, mill-airports. Nafu f'liema kriżi qegħdin u allura llum fil-festa tal-patruna tagħhom nitolbu għal pilots, għal dawk li qegħdin fis-service operations fl-ajruporti u li ġew milquta b'mod negattiv ħafna minħabba l-pandemija. Il-qudiem wara r-Rużarju aħna se ngħidu l-litanija. Il-litanija hija lawretana. Il-litanija li aħna ngħidu wara r-Rużarju twildet f'Loreto. U allura llum hija l-festa wkoll ta' din it-talba sabiħa invokazzjonijiet lil Madonna li aħna nsejħulhom il-litanija lawretana, il-litanija ta' Loreto. Fil-bidu ta' din il-Quddiesa jew nitolbu maħfra l-Alla ta' kemm il-darba ma femniex il-kliem nerfgħu qlubna l fuq. Madonna ta' Loreto tfakkarna li l-ħajja sabiħa imma il-ħsieb tagħna irid ikun ukoll fis-sema pajjiżna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Jeħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubitna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Aħna nagħtu ġieħ lil Verġni Mqazza Marija fil-festa glorjuża tagħha. Għamel mulej li bit-talb tagħha lina aħna wkoll jistħoqilna nieħdu mill-milja tal-grazzja tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li walna u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajija. Jiena l-mulej Alla tiegħek, inwiżnek minn idek il-leminija u ngħidlek, tibżax jiena l-għajnuna tiegħek. Tibżax Ġakob, daqsxejn ta' dudu fl-art intom bnedmin ta' Iżrael. Jiena l-għajnuna tiegħek, oraklu tal-mulej, il-feddej tiegħek, il-qaddis ta' Iżrael. Arani,
jiena nagħmel minnek romblu ta' dris ġdid, jaqta' u kollu snien. Int tidres il-muntanji u tfarrakhom, u l-oljiet tagħmilhom tlief. Int idderrihom u r-riħ iġorrhom, u r-riefnu ixerridhom. Imbagħad int tifraħ fil-mulej u tiftaħar bil-Quddies ta' Iżrael. Il-foqra u l-imsejknin ifittxu l-ilma u ma jsibux. Il-sinhom niexef blaċċ. Jiena il-mulej nismagħhom. Jiena Alla ta' Iżrael ma ninsihomx. Xmajjar ta' ilma nfawwar fuq l-oljiet erja u ejjun f'nofs il-widien. Nibdel id-deżert fadira ilma u l-art nixfa fejjun ta' ilma. Inxettel iċ-ċedri fid-deżert, il-gazzi u r-riħan u s-siġar taż-żebbuġ. Intella ċ-ċipress fix-xari u magħhom iddolfu l-bux biex hekk jaraw u jarfu, jaħsbu u jifhmu wkoll li id il-mulej għamlet dan u l-Quddies ta' Iżrael ħalqu. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħar lill-Alla. Il-mulej twajjeb u ħanin. Il-mulej twajjeb u ħanin. Ħajkabrek Alla tiegħi Sultan u mbirek ismek għal dejjem ta' dejjem. Twajjeb ma' kulħadd il-mulej, tjubitu fuq kull ma għamel. Il-mulej twajjeb u ħanin. Kull ma għamilt irodlok ħajr mulej. Iberkuk il-ħbib tiegħek kollha. Is-sebħ tas-saltna tiegħek ixandru, fuq is-seta tiegħek jitkellmu. Il-mulej tajjeb u ħanin. Biex jarfu lill-bniedem il-qawwa tiegħek u s-sebħ u l-ġmiel tas-saltna tiegħek. Saltnatek isaltna għaż-żminijiet kollha, minn nisel għal nisel il-ħakma tiegħek. Il-mulej twajjeb u ħanin. Qattru smewwiet mill-għoli u jraxxax is-sħab tal-ġustizzja, tinfetaħ l-art u tinbet is-salvazzjoni. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Dak iż-żmien Ġesu qal lill-folla: tassew ngħidilkom li fost uliet in-nisa ħadd ma qam akbar minn Ġwanni l-Battista. U b'dana kollu li żar wieħed fis-saltna ta' smewwiet huwa akbar minnu. Minn żmien Ġwanni l-Battista sal-lum is-saltna ta' smewwiet il-bnedmin qegħdin jitħabtu bi sħiħ għaliha u dawk li jitħabtu bi sħiħ jaħtfuha. Għax il-profeti kollha u wkoll il-liġi ħabbru sa żmien Ġwanni. U jekk tridu temnuni dan Elija li għandu jiġi. Min għandu widnejn ħajjisma. Il-kelma tal-mulej. Tifiri le Kristu. Ġesu jispiċċa din is-silta mill-Evanġelju skont San Mattew kważi b'din l-isfida. Min għandu widnejn ħajjisma. U x'jrid jgħid? Għaliex qed jagħti ħint qawwi dwar l-identità tiegħu dwar min hu lin-nies ta' żmienu li kienu qed jistennew li qabel jiġi il-Messija jeġa' jitfaċċa il-profeta Elija. U qed jgħidilhom: isma' Ġwanni l-Battista fostu li l-bnedmin huwa l-ikbar wieħed u jekk tridu temnuni dan hu Elija li għandu jiġi. Mela jekk Ġwanni l-Battista ġej fl-ispirtu ta' Elija, dak li Ġwanni l-Battista jgħidilkom u l-Messija emnuh. U jiena hu. Ġesu bil-pulit qed jgħidilhom Ġwanni l-Battista ġie huwa Elija li għandu jiġi u Elija għandu jiġi biex iħabbar, anzi jindika min hu l-Messija. Biex ma jkunx hemm dubju.
Fil-fatt Ġwanni l-Battista hekk jagħmel meta jgħid dan hu l-ħaruf talla li jneħħi id-nubiet tad-dinja. Kif nafu il-kelma ħaruf bl-Aramajk tfisser għaddej, tfisser iben, mhux biss ħaruf, imma wkoll għaddej u iben. U allura meta Ġwanni jgħid il-ħaruf ta' Alla qed jgħid il-ħaruf, il-għaddej, l-iben ta' Alla. Min sema lil Ġwanni seta' jinduna wkoll minnu Ġesu. U fil-fatt fl-ewwel qari waħda mill-isbaħ profezziji ta' Eżajija għandna propju dak li nistgħu nippretendu miż-żmien ta' armonija, ta' paċi li jagħti il-Messija. Tibżax jiena l-għajnuna tiegħek, tibżax Ġakobb, jiena l-għajnuna tiegħek, il-feddej tiegħek, il-qaddis ta' Iżrael. U tkun ħaġa sabiħa, aħna smajna diversi ismijiet ta' siġar. Ħafna minnhom jekk tgħiduli li huma ngħidilkom irid niċċekkja għax għadni ma nafx bil-Malti. Jiena ma nafx x'inhu huwa d-dolf u lanqas il-bux. Jekk tistaqsuni ma nafx. Infittex u nitgħallem u nistidinkom ukoll bħali li r-riħan naf, għandna għajn riħana, imma il-gazzi ngħidilkom ma nafx. Dawn huma kollha siġar żbieħ tal-Mediterran li huma wkoll is-sinjal ta' żbuħija ta' dak li se jġib il-Messija. U tkun ħaġa sabiħa li fil-ġonna tagħna għandna ikonna minn dawn ix-xtieli minn dawn is-siġar għaliex ħafna minnhom huma Mediterrani bħal tagħna, bħal ħarruba, bħat-tin. U ikunu għalina sinjal tal-preżenza tagħna tal-Messija. Jiena nixtieq ukoll f'din it-tifkira tal-Madonna ta' Loreto nitolbu ħafna biex fid-djar tagħna mod speċjali f'dan l-avvent u f'dan il-miliet ikonna l-ispirtu tad-dar ta' Nazaret. Aħna f'Loreto inqimu id-dar ta' Nazaret, id-dar fejn kienu jgħixu Ġesu, Marija u Ġuseppi. San Pawlu Sitta, dan il-Papa Qaddis meta żar Nazaret qal f'din id-dar kienu jsaltnu is-silenzju, it-talb, il-ġabra, il-paċi, l-armonija, kemm tkun ħaġa sabiħa. Li f'dan il-miliet meta minħabba ċirkustanzi se nkunu iżjed flimkien minflok inkunu isna klipuqtates flimkien, nimbħu nigirfu l-xulxin, nippruvaw nagħmlu sforz biex ngħixu f'armonija u f'paċi. Mhux ninsew, kultant il-weġat ma tistax tinsihom. Ma nagħmlu sforz biex inħobbu tassew il-xulxin billi narfu li meta ngħadru l-xulxin ikonna d-dritt ukoll li ħadd ieħor jadirna. Nitolbuk mulej bl-interċessjoni ta' Sitna Marija taħt it-titlu tal-Madonna ta' Loreto għall-Knisja tiegħek ma' speċjal Quddiesija tiegħu il-Papa, l-isfijiet, is-saċerdoti, id-djakni, il-lajċi kollha tal-Knisja biex fl-ambjenti tagħna inħossuna fid-dar ta' Nazaret. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal pilots kollha għal daw kollha li l-ħobżna ta' kuljum jittiddependi mill-industrija tal-ivvjaġġar permezz tal-ajru, tal-ajruporti, tas-servizzi kollha li huma konnessi ma' dan il-mod tal-ivvjaġġar biex fil-festa tal-patruna tagħhom il-Madonna ta' Loreto dawn in-nies ikollhom sinjal ta' tama. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal parroċċa ta' Insilem li dedikata lil Madonna ta' Loreto, anke l-komunità tal-Gudja li fil-parroċċa tagħha
Hemm knisja sabiħa tal-Madonna tal-Loreto li insertat qrib ħafna l-airport hekk ġiet. U komunitajiet oħra li jieħdu id-devozzjoni tagħhom lill-Madonna dan it-titlu sabiħ. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu wkoll għal daw kollha li mietu f'dawn l-aħħar sigħat, f'dawn l-aħħar ġranet. Mod speċjali il-vittmi tal-pandemija tal-COVID-19 biex il-mulej jagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal morda kollha, għal frontliners kollha, għal daw kollha li għandhom bżonn it-talb tagħna biex il-mulej ikunu is-saħħa, il-qawwa, il-faraġ tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Quddiesa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qal mulej minn idejh is-sagrifiċċju tiffir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ferħanin bil-festa ta' Ibnek se nofrulek mulej is-sagrifiċċju ta' tifħir biex din il-qima quddiesa u l-grazzja tiegħek niksbu dejjem iżjed il-frott tal-fidwa tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħajl lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej missier quddies. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irrodulek ħajr. Aħna nfaħruk, inberkuk u niglorifikawk għal-misteru tal-Verġni Omm. Mill-għadu l-qadim nibtet il-qerda mill-ġuf safi ta' Binzjon tnissel dak li jitmana bil-ħobbs tal-anġli u feġġet għan-nisel tal-bnedmin kollha is-salvazzjoni u sliem. Il-grazzja li ħaditilna Eva ingħatatilna lura mill-ġdid f'Marija. Fija Omm il-bnedmin kollha, il-maternità mifdija mid-dnub u l-mewt tinfetaħ għad-don tal-ħajja l-ġdida. Fejn kotrot il-ħtija, kotrot fuq li kotrot il-ħnina tiegħek, Ġesu Kristu, il-feddej tagħna. Bil-tajja tal-anġli ferħan għal dejjem quddiemek iqimu l-kobor tiegħek. Flimkien ma' tagħhom u tal-ġemma tal-qaddisin, ilqa' nitolbuk dan it-tifħir tagħna waqt li aħna nistennew jiġi u ntennulek. Quddies, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismejtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli tas-smewwiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-għoli tas-smewwiet. Quddies tas-sewwint mulej. Inti lajn ta' kull dusija. Quddies għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu.
li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati ħal-ħobs ratti l-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħall-kalċi reġa' ratti l-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: Ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Nħabbru l-mewt tiegħek mulej, Inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Kun rodulek ħajra xogħbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistoqli, mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbu, kati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu, ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missi li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu. Kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'ismu wieħed jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk minn kull deni. Għatina fit-tiebor ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex nkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna, Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek. Nħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu laqda li jintrit fiha inti tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi l-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi l-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi l-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-demm qaddis tiegħek eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-demm tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda ħnina tiegħek tkun għalija ħarsin u l-fejqan
ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf tal-Alla, danu li neħi l-nubiet tad-dinja, ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun il-fejja. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Irċivejna mulej is-sagramenti tas-sema, fiċ-ċokontana nitolbuk biex ikun jistoqilna post fil-mejda tiegħek ta' dejjem aħna li bil-qima kollha qegħdin nagħmlu t-tifkira tal-Verġni Mqazza Marija taħt it-titlu ta' Loretu. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej, irroddu ħajr lill-Alla. Nofru dan ir-Rużarju għal pilots kollha u dawk kollha li jaħdmu fl-ajruporti u fl-industrija tal-avjazzjoni. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen.
Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu tgħammed fix-xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li titint kif is-sema jgda fl-art. Obżna ta' kuljum atina llum, aħfirna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tal-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu wera minnu fit-tieġ ta' Kana. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li titint kif is-sema jgda fl-art. Obżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw. Fit-tielet misteru minn tad-dawl, meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna ta' Alla u sejjaħ għall-indima. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, e kulli titint kif is-sema jgda fl-art. Obżna ta' kuljum atina llum, aħfrirna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw. Fir-raba misteru minn tad-dawl, meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie trasfigurat fuq il-muntanja Tabor. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, e kulli tritint kif is-sema jgda fl-art. Obżna ta' kuljum atina llum, aħfrirna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija b'tifkira tal-misteru tal-għajt. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li titint kif is-sema jgda fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt Slim tagħna. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt Slim tagħna. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt Slim tagħna. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt Slim tagħna. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt Slim tagħna. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt Slim tagħna. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slim għalik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewa ta' matana slim għalik. Lilek ngħidu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitniedu, aħna nibku nolfqu f'dan il-wit ta' dmuħ. Għamela avukata tagħna, dawwa lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wardana turufnament il-Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Lopalina Quddiesa Umm Alla, biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. skont il-fema tal-Papa, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li titint kif is-sema jgda fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bi-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' Daw dejjem, ta' dejjem jiddifuqhom. jistrieħu fis-sliem. Amen. Ejjew nitolbu il-litanija li ħarġet mis-santwarju Aziz tal-Loretu u għalhekk magħrufa bħala il-litanija Lawretana. Mulej ħnina, Mulej ħnina,
Kristu ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, mulej ħnina, Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu il-qattal tana, Kristu il-qattal tagħna, Missir eterna Alla, ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu qaddis Alla, ħenna lina, Trinità qaddis Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om tal-ħnina, itlob għalina, Om tal-grazzja talla, itlob għalina, Om it-tama, itlob għalina, Om li żjed safja, itlob għalina, Om li żjed nadifa, itlob għalina, Om muxebba, itlob għalina, Om bla teba, itlob għalina, Om li tistoq l-imħabba, itlob għalina, Om tal-aġeb, itlob għalina, Om tal-pariri tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollu kaqal, itlob għalina, xebba li tistoq kull ima, itlob għalina, xebba li tistoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera tal-dusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħtana, itlob għalina, amara tal-Ispirtu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull ċiba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' lavorju, itlob għalina, dar ta' deb, itlob għalina, arka ta' rab tal-ġdida, itlob għalina, bib ta' sema, itlob għalina, kewba ta' filodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-midinbin, itlob għalina, faraġ tal-migranti, itlob għalina, faraġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla minar l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rużarju mqaddis, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi. itlob għalina, ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja, ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja, ħenna lina. Tlopalina għaddisom malla, biex ikun jistoqinna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għatilinna għaddija tijak mulej Alla nitolbuk, li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem, u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni, inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irħasnu Alla, nitolbuk bil-ħerqa. Int laqwa fost il-tajja tas-sema jitfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti l-ħżira oħra li ġerrew fid-dinja t-telfin tal-irwieħ. Hekk ikun. San Giuseppe ta' Qalb Safja, Itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, San Turrokku, itlob għalina, San Paul Missierna, itlob għalina, San Publio, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beatu Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Adeodata Pisani. itlob għalina, Intom qaddisin protetturi tagħna itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitinna il-fidwa tiegħek. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddis tiegħu, imbirek Ġesu Kristu, veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-Kbira Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza Immakolata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe Arust Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddissin kollha tiegħu. B'hekk naslu fit-tmiem dan il-mument ta' talb. Min jixtieq jgħin lill-Knisja tkompli ħidmietha fis-soċjetà mod speċjali fis-sitwazzjoni preżenti huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċeżi ta' Malta. Aktar dettalji ssibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet jew iċċempel fuq 21 24 12 8 għal aktar dettalji. Il-Knisja tkompli tappella biex nosservaw b'attenzjoni l-miżuri għal ħarsien tas-saħħa bl-użu tal-maskra, il-ħasil tal-idejn u d-distanza soċjali. Flimkien inkomplu nitolbu għas-saħħa tal-poplu tagħna u għall-persuni kollha fil-bżonn. Insellmilkom.